F'messaġġ li għadda fuq il-medja soċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wera kif sa mill-bidu tal-proċess għal-ħatra ta' Prim Imħallef u mexa birġulija ma' Roberta Bela u ressaq mhux inqas minn 4 smijiet biex ikunu kkunsidrati għal din il-kariga importanti, imma Roberta Bela għal darb'oħra reġa' għażel li anke din il-ħatra ibiddilha f'ballun politiku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li tul dan il-proċess u flimkien mal-bqija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista dejjem baqa' konsistenti, żamm il-konfidenzjalità kif ukoll ir-rispett u d-distanza mill-ġudikatura kif dejjem għandu jsir. Dan kollu jinġabar f'kelma waħda. Irġulija. Irġulija fil-qbil. Irġulija li offrejna għażla. Irġulija li ma tarmi lil ħadd. Irġulija illi tpoġġi l-pajjiż l-ewwel qabel kollox. Irġulija illi inti taf fejn int miegħi. U minkejja li għaddew aktar minn 48 sija minn mindu ħarġet fil-beraħ l-istqarrija ġuramentata tal-imħallef Wenzu Mintoff, il-Prim Ministru għadu ma ċaħat l-ebda akkuża. Skont din id-dikjarazzjoni, Roberta Bela rrifjuta n-nomina tal-istess Mintoff u ta' imħalfin oħrajn, mhux għax ma kellhomx il-kredenzjali meħtieġa, imma x'kieku għamel dan il-pass kien jidher il qed ibaxxi l-istatura tiegħu bħala Prim Ministru. Din għal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista mhijiex opinjoni ta' xi ħadd li qiegħed jara l-proċess minn barra, din hija ittra ġuramentata ta' imħallef illi l-Prim Ministru kellmu kemm il-darba u li għalih aktar minn kulħadd ġurament iġor piż kbir. Alex Borg qal li n-nies ma jridux din it-tip ta' politika, in-nies iridu kooperazzjoni, xi ħaġa li offra tul dan il-proċess kollu għaliex il-ġid tal-Maltin u l-Awċin jiġi qabel kollox.